Ix-xufier ta' 24 sena li kien qed isuq double-decker meta ħabat ma' siġra bil-konsegwenza li tilfu ħajjithom żewġ turisti għatta l-ġurnata fid-depo tal-Furjana fejn ġie interrogat mill-pulizija. Fl-inċident indarbu 50 persuna, apparti żewġ turisti li tilfu ħajjithom, Spanjola ta' 37 sena u Belġan ta' 62 sena. L-għada tal-inċident fatali fiż-Żurieq fejn żewġ turisti tilfu ħajjithom f'inċident b'double-decker jidher li fl-isptar Mater Dei għadhom qed jiġu rikoverati ammont sostanzjali ta' persuni, madwar 9 persuni fosthom ammont żgħir minnhom illi għadhom fit-taqsima tal-kura intensiva. Matul il-ġurnata sar l-aċċess fuq il-post mill-Maġistrat Monika Vella illi qed tagħmel inkjesta maġisterjali. Dan wara li fil-jum tal-inċident l-esperti forensiċi investigaw ix-xena tal-inċident xena ta' ħerba sħiħa. B'saħansitra biċċiet mill-vittmi mormija tul it-triq b'kawża tal-impatt. Ovvjament wara li ġew l-esperti forensiċi hawnhekk għalqu triq u setgħu jinvestigaw is-saħna wkoll stajna niġu aktar fil-qrib eżattament fil-post fejn seħħ l-impatt bejn id-double-decker u s-siġra. Fil-fatt mal-art ta' tawn kemm biċċiet mill-siġra li nqalgħu bl-impatt tal-inċident li seħħ u anke sfortunatament biċċiet mid-double-decker innifisha. Iż-żagħżugħ kien qed isuq double-decker tal-kumpanija City Sightseeing fid-direzzjoni lejn Hall Kirkop. Tard bil-lejl wara li seħħ l-inċident kelliem għal din il-kumpanija f'Londra qal illi l-kumpanija tinsab f'kuntatt mal-operaturi f'Malta biex tistabbilixxi eżatt il-fatti ta' kif ġraw l-affarijiet. Jekk wieħed iħares lejn il-linja l-bajda li hemm mal-artu jħares bidritt il fuq jinduna li l-impatt fuq is-siġra qiegħed eżattament bidritt il fuq din il-linja l-bajda u anka in-naħa ta' ġewwa tal-linja. Ovvjament għad iridu jsiru l-investigazzjonijiet kollha sabiex ikun stabbilit eżattament x'wassal biex double-decker baqgħet dieħla f'siġra fiż-Żurieq. Sa dan it-tant kmieni l-għada tal-inċident saret l-awtopsja fuq wieħed mill-vittmi filwaqt li l-awtopsja l-oħra saret f'nofsinhar. Dan filwaqt li l-Awtorità tat-Turiżmu fetħet support unit biex tagħti assistenza lill-qraba ta' dawk it-turisti kollha involuti fl-inċident. Intant, nies qrib is-settur tal-assigurazzjoni indikaw lil Net News li kemm il-darba ssir kawża danni din taf tlaħħaq mijiet ta' eluf ta' euro, possibilment anka sa' 2 miljun euro.